Bidliet fil-mod kif issir il-kumpilazzjoni waslu biex is-sena li għaddiet inbdew in-nofs tal-kumpilazzjonijiet li nbdew fl-2014, fattur li jista' jagħmel il-qorti kriminali waħda iktar effiċjenti. Fil-qrati ta' pajjiżna kull sena jidħlu madwar 25,000 każ ċivili u kriminali ġdid, fejn għal kull każ ċivili ġdid jidħlu kważi 4 kawżi kriminali ġodda. Fil-kawżi kriminali l-istadju tal-kumpilazzjoni magħruf ukoll bħala l-ġbir tal-provi huwa wieħed twil, saħansitra jattira kritika minn diversi fora fosthom l-akkużati u l-vittmi tagħhom u l-Qorti Ewropea tad-Drittijiet tal-Bniedem. Il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici fisser kif kull darba li pajjiżna jinstab ħati li kiser id-dritt fundamentali ta' smigħ xieraq f'ħin raġonevoli, fin-nofs dejjem ikun hemm stadju twil ta' kumpilazzjoni. Nissib li l-fatti jkunu ġraw numru ta' snin ilu, ġifieri mhumiex fatti li ġraw f'din l-amministrazzjoni ma jkunu ġraw f'kull każ snin ilu. It-tieni ħaġa li ssib hija li ħafna drabi jkunu titkellmu dwar il-kriminal mhux fuq iċ-ċivil u fuq kawżi fejn hemm fin-nofs il-proċedura tal-kumpilazzjonijiet. Għall-Gvern din is-sitwazzjoni ma kinitx aċċettabbli u għalhekk ħadd 3 miżuri li qed iwasslu biex is-sistema tal-kumpilazzjoni titħaddem b'mod aħjar. L-ewwel miżura li għamilna hija li daħħalna l-possibilità li persuna tkun tista' tammetti fi-stadju ta' kumpilazzjoni. It-tieni miżura hija li estendejna il-patteġġament, jiġifieri li wieħed jidħol fid-dialogu mal-prosekuzzjoni biex jiftehmu fuq pena fil-parametri tal-liġi f'każ li tammetti. Qabel kienet teżisti biss għall-qrati ta' fuq u aħna estendejniha għall-qrati tal-maġistrati wkoll. It-tielet miżura hija miżura li għamlet effett kbir. Hija illi estendejna il-poter tal-qorti tal-maġistrati. Kemm fejn jidħlu l-kawżi li tista' tismagħhom ibiss mingħajr l-ħtieġa li jkun hemm kumpilazzjoni, estendejna wkoll l-ammont ta' kawżi li jistgħu jinstemmgħu mill-qorti tal-maġistrati anke huma każi serji. L-ewwel miżura kienet użata minn 17-il persuna fl-2014 u 4 persuni is-sena li għaddiet. La darba l-akkużat ammetta f'kull każ ħarġu l-atti tal-akkuża mingħajr ħtieġa ta' kumpilazzjoni. Minn dawn il-21 każ li ammettew, 10 diġà kienu deċiżi mill-qorti kriminali. Meta wieħed iqis it-3 miżuri flimkien isib li l-ammont ta' kumpilazzjonijiet ġodda niżel b'mod konsiderevoli. Filwaqt li fis-sena 2014 inbdew 463 kumpilazzjoni, fis-sena 2015 inbdew biss 246 kumpilazzjoni. Dan se jwassal li jkun hemm possibilità akbar li jiġu trattati l-kumpilazzjonijiet pendenti li minnhom sal-lum għad hemm 577 pendenti.